23 ta' Jannar, Santa Marija Cope. Reliġjuża, għexet bejn l-1838 u l-1918. Twildet f'Hessen, Darmstadt, il-Ġermanja, fit-23 ta' Jannar, bint Barbara u Pietru Cope. Semmewha Barbara. Sentej wara li twildet, il-familja emigrat għall-Istati Uniti u settiljaw fi New York. Meta saret daqsxejn ta' tfajla, Barbara bdiet taħdem f'fabbrika u damet sa wissu tal-1862 fejn imbagħad ingħaqdet mas-Sorijiet tat-Terz Ordni ta' San Franġisk ta' Sirakuża ġewwa New York stess. F'Novembru tas-sena ta' wara hija pprofessat u marret tgħallem fl-iskola parrokjali tal-Assunzjoni. Suor Marija kienet superjura tal-kongregazzjoni diversi drabi u darbtej majistra tan-novizzi. Għal 3 darbiet kienet tmexxi l-isptar ta' San Giuseppe Sirakuża fejn tgħallmet ħafna u kellha issibu utli ħafna aktar il quddiem. Fl-1877 hija kienet eletta provinċjal kif ukoll fl-1881. Sentej wara il-Gvern ta' Hawaii talab biex xi reliġjużi mill-Istati Uniti u l-Kanada imorru jmexxu berġa biex tilqa' nies suspettati bil-marda tal-ġdiem. Il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet ta' Sirakuża mal-ewwel aċċettat. Għalhekk, fit-22 ta' Ottubru tal-1883, Madre Marija u 6 sorijiet oħra telqu lejn il-Hawaii fejn ħadu ħsieb klinika ftit il-barra minn Honolulu. Fuq il-gżira ta' Maui huma fetħu wkoll sptar u skola tal-bniet. Fl-1988 Madre Marija flimkien ma' żewġ sorijiet marru il-Molokai fejn fetħu dar għal nisa u tfajliet abbandunati. Għenet ukoll biex titmexxa dar tal-irġiel u tal-ġuventur li kienet ġiġa teżisti. Din il-madre kienet strument ukoll biex tbiddel l-istil tal-ħajja tal-poplu tal-Molokai billi introduċiet l-iġene u li jħarsu lej il-kolonja tagħhom bħala l-eżes ħaġa li għandhom. Hija baqgħet taħdem b'ħerqa kbira u nibtu ħafna vokazzjonijiet mill-post. F'kull marid Madre Marija kienet tara il-wiċċ ta' Kristu batut. Hekk intqal mill-Kardinal Martinis waqt il-beatifikazzjoni tagħha. Hija mietet fid-9 ta' Awwissu tal-1918, ġiet ibbeatifikata fl-14 ta' Mejju tas-sena 2005 u ikkanonizzata 7 snin wara. Dan li ġej huwa parti mid-diskors li l-Kardinal José Saravia Martins qal dwar Santa Marija Cope f'jum il-beatifikazzjoni tagħha. Il-ħajja tal-Beata Marija Cope hija ħidma mill-isbaħ tal-Grazzja Divina. Hija wriet is-sbuħija tal-ħajja Franġiskana. Il-laqgħa ta' Madre Marija ma' dawk li kienu jsofru mill-lebra seħħet meta marret fuq il-vjaġġ tagħha lejn Kristu. Għal 20 sena kienet membru tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tat-Tliet Ordni ta' San Franġisku ta' Sirakuża fi New York. Hija kienet diġà mara ta' esperjenza vasta u kienet spiritwalment matura. Imma f'daqqa waħda Alla sejħilha għal ħajja aktar radikali, għal servizz missjonarju aktar diffiċli. Il-Beata Marija li kienet is-superjura provinċjali ta' dak iż-żmien semat il-vuċi ta' Kristu fl-istedina tal-Isqof ta' Honolulu. Huwa kien qiegħed ifittex sorijiet biex jgħinu lil dawk li jsofru mill-lebra fuq il-gżira ta' Molokai. Bħal Iżajja hija ma qaditx titratini milli twieġeb hawnien ibgħat lili. Iżajja 6 vers 8. Itelqet kollox u abbandunat ruħha kompletament fir-rieda ta' Alla, għas-sejħa tal-Knisja u għall-ħtieġa ta' dawn l-aħwa ġodda.
hija għedet ukoll saħħitha u ħajjitha fir-riskju. Għal 35 sena għexet bis-sħieħ il-kmant li tħobb lill-Alla u lill-proxmu u volontarjament ħadmet ma' Damjan li kien fl-aħħar tal-appostolat straordinarju tiegħu. Kienet tħobb lill-lebrużi aktar milli kienet tħobb lilha nnifisha stess. Hija servithom, edukathom u gwidathom bil-għerf, bl-imħabba u b'saħħitha kollha. Rat fihom il-wiċċ ta' Kristu batut. Ħas-Sammaritan it-tajjeb hija saret ommhom. Il-qawwa tagħha kienet tinsab fil-fidi li kellha fl-Ewkaristija, fid-devozzjoni tagħha lejn il-Verġni Marija u fit-talb. Hija ma fitxitx l-unuri jew l-approvazzjoni ta' din id-dinja. Kitbet hekk: ma nistenniex xi post għoli fis-sema, inkun grata ħafna li kieku jkolli kantuniera żgħira minn fejn inkun nista' nħobb lill-Alla għall-eternità. Imma għaliex in-nisrani msejjaħ biex iservi lil kulħadd bla ebda diskriminazzjoni. Qrib it-tmiem ta' ħajtu fuq din l-art, Ġesu talab lid-dixxipli tiegħu, jiġifieri lilna wkoll, biex inħobbu lil xulxin. U għalhekk li aħna msejħa biex inservu lil xulxin bil-qalb u b'imħabba kbira. Fl-istess waqt, mill-Vanġeli naraw li Ġesu qatt ma talab lill-oħrajn biex iservuh. Kien hu li serva lill-oħrajn biex jagħtina eżempju billi huwa fejjaq ħafna morda, ta' widen lil dawk li kienu fil-bżonn u ħsieb ta' dawk li kienu emarġenati mis-soċjetà, fosthom in-nies morda bil-ġdiem. Mela aħna u nservu lil ħutna ejjew nagħmlu din il-mistoqsija lilna nfusna. Jiena qed nagħmel dan is-servizz bħala reazzjoni għall-eżempju umli ta' Ġesu u skont il-mandat tiegħu tal-imħabba. L-eżempju ta' Santa Marija Cope, l-ottimiżmu tagħha li qatt ma ġie nieqes, is-serenità, l-għoża u l-kura tagħha lejn dawk fil-bżonn u l-abbiltajiet konsiderevoli l-oħra taw qawwa lil ħut tas-Surijiet. Flimkien, permezz ta' dedikazzjoni u s-sagrifiċċji tagħhom, dawn is-Sorijiet Franġiskani taw servizz notevoli lill-umanità fil-Gżejjer ta' Hawaii. U aħna, u jiena, u inti? Talba. Omulej, Santa Marija Cope ġabet fid-dinja l-frott u s-sinjali tal-Ispirtu Santu li nsibu f'Galatin 5:22 sa 23, l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tiba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. U tkellmet il-lingwa tal-verità u l-imħabba li waħedha hija kapaċi tneħħi l-ostakoli tal-kultura u tar-razza u tibni l-unità tal-familja umana. Għatina nitolbuk din l-istess attitudni li kellha hi ħalli aħna wkoll inservu lil kulħadd bla distinzjoni. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.